Ebreja 10 vers 19. Mela l-aħwa, la darba għandna l-konfidenza biex nitlu fil-qaddisin bid-demm ta' Ġesu, bit-triq ġdida u ħajja li inawgura għalina mill-purtiera, voldiri laħmu. U la darba għandna saċerdot kbir fuq id-dar tal-Alla, ħanersqu b'qalb sinċira bl-assigurazzjoni sħiħa tal-fidi. Beqlubna imraxxin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem maħsub bil-mapur. Ħanżommu sħiħa l-istqarrija tat-tama tagħna bla ma niffaċillaw, bla ma jerġa' jibdielna ġifieri, bla ma niddubitaw, għax fidil u dak li wiegħed. U ħan ikkonsidraw kif nistimulaw il-xulxin għall-imħabba u l-opri tajba. Bla ma nabbandunaw il-ġimieħ tagħna flimkien bħal drawwa ta' xi ħud, iżda ninkoraġġixxu l-xulxin aktar u aktar meta tarawh joqrob il-jum. Amen. Tajb jiena sejrin mhux ħażin issa fl-ittra lill-Ebrej biex vera hija avventura u studju profond ħafna. Tiftakru fil-bidu għattilkom li t-tema sħiħa tal-ittra hija l-superjorità u l-eċċellenza ta' Sidna Ġesu Kristu. Partikolarment fil-rwol tiegħu bħala l-Assis il-kbir tagħna, bħala dak li bih għandna l-maħfra u bih ukoll nistgħu nersqu quddiem Alla bil-konfidenza il għaliex issa Ġesu nnifsu qiegħed jirrappreżentana qudiemu. L-ittra l-Ebrej sikwit issejjaħ lill-qarrija tagħha għal fidi. L-opra tal-Alla li huwa għamel dak li aħna nsejħulu l-Vanġelu, aħna jridu nirrispondu issa billi nesprimu l-fiduċja tagħna fi Kristu Ġesu Sidna. Mill-bidu l-awtur beda biex affermalna li Ġesu huwa superjuri għal profeti, kien hemm linja sieħa ta' profeti li Alla bagħat lill-Iżrael u profeti kbar, tajjeb, Ġesu huwa aħjar minnhom, huwa aħjar mill-anġli, u aħjar minn Mosè. Mosè kien il-figura prinċipali għall-Lut u x'vera. Fil-Vanġel pereżempju naqraw il-Lut qegħdin wieġbu li Ġesu jgħidulu aħna dixxipli ta' Mosè. Aħna dixxipli ta' Mosè. Hekk kienu jidentifikaw li nfushom. Issa, f'din l-ittra qegħdin naraw illi Ġesu huwa wisq aktar superjuri minn Mosè u minn Ġoswe wkoll. Ġoswe kien dak illi daħħalhom fl-art mwiegħda fil-Kanan. Dik l-art li Alla kien wiegħed lil Abraham, Iżak u Ġakob, tajjeb wara li kellhom dik l-esperjenza aħrsa ta' skjavitu 400 sena fl-Eġittu, Alla bagħat ħellies il-Mosè imma mbagħad permezz ta' Ġoswe Alla daħħalhom fl-art li huwa deskriva art li tnixxi il-ħaripulas, art ta' mistrieħ. Frattant, l-awtur jgħidilna illi f'dik l-art ħafna drab kellhom jiġġieldu, kellhom il-battalji tagħhom. Alla ma tomx il-mistrieħ. Kieku tom il-mistrieħ ma kienx jitkellem dwar jum ieħor ta' mistrieħ. U allura qed jirraġuna manu jgħidilna li qatt fadal mistrieħ għall poplu tal-Alla. U dal-mistrieħ huwa l-mistrieħ spiritwali li Ġesu jagħti lil dawk li jemmnu fih. Aktar minn hekk, Ġesu huwa superjuri għal Arun, Arun li kien l-ewwel saċerdot u mbagħad uliedu li baqgħu b'saċerdozju perpetwu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ġesu huwa aħjar minn Arun il għaliex is-saċerdozju tiegħu tiftakru sewwa huwa fuq il-pattern ta' Melkisedek. Int assis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek, skont il-kwalità ta' Melkisedek. Melkisedek illi ppreżentat fl-Iskrittura bħala la kellu bidu ta' jiem u lanqas tmiem ta' ħajja. Der fix-xena u ma nafux mnejn ġie, ma nafux fejn mar, ekku Ġesu. Etern, assis etern illi jibqa' għal dejjem. U allura sal-ġimgħa l-oħra konna qegħdin naraw kemm l-awtur imbagħad jilħaq il-climax tiegħu biex ngħidu hekk, jilħaq il-quċċata tal-argument tiegħu meta jgħidilna illi bis-saħħa ta' dir-rieda il-fatt li Ġesu ried volontarjament jaċċetta s-salib bis-saħħa ta' dir-rieda aħna qaddisna bl-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem, għax b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem il-dawk illi huma imqazza.
U allura mbagħad jiġbed il-konklużjoni tant stupenda, il-konklużjoni li tant tferraħna fejn jgħidilna illi jiena nkun ħanin mal-inikwitajiet tagħhom u fid-dnubietom u ħtijietom jiena ma niftakarx aktar. Id-dnubiet il-ħtijiet tagħna kienu jifurduna mela issa huma kkanċellati huma mneħħija bis-saħħa tas-sakrifiċċju ta' Ġesu. U allura fejn hemm il-maħfra ta' dawn id-dnubiet m'hemmx iżjed offerti għad-dnub. Ġesu daħħal allura riforma tremenda fost il-poplu tal-Alla. Issa għandna r-realtà. Alla qabel wiegħed il-maħfra tajjeb. Ġeremija pereżempju, l-awtur jikkutah sekwit f'kapitlu 8 u 9 fejn jgħid illi meta il-poplu kien bl-Ingliż ngħidu at its lowest ebb, kien fil-qiegħ net, kien eżiljat, kien tbiet wisq minn Alla, u Alla permezz ta' Ġeremija qal ara jiġu l-jiem meta jiena nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael. Mhux bħal patt ta' dari, meta jinqbadthom minn idhom ħriġthom mill-art tal-Eġittu. Ma dan huwa il-patt li jiena nagħmel magħhom. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom li ktibhomlhom u fi ħtijietom fid-dnubietom jien ma niftakarx aktar. L-awtur qed jgħidilna dan il-patt issa seħħ. Huwa fis-seħħ, huwa operattiv. Niftakru Ġesu lejliet il-passjoni tiegħu qabad it-tazza tal-inbid vera waqt il-ċelebrazzjoni tal-Eid mad-dixxipli tiegħu qalilhom ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa id-demm tal-patt il-ġdid imxerret għalikom għal maħfra tad-dnubiet. Ma nistax nimmaġina kif ħassewhom id-dixxipli dak il-ħin. Jekk irrealizzaw illi dik il-weda ripetuta fit-Testament il-Qadim li Alla kellu jagħmel patt ġdid, issa dak il-patt ġie fis-seħħ. Ġie fis-seħħ bil-mewt u l-irxoxt glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura l-awtur irid jassigurana illi la darba aħna irrikorrejna lejn Ġesu, morna għandu bħala tallaba, bħala falluti spiritwalment, bħala foqra fl-ispirtu, tajjeb, la darba morna għandu għandna il-maħfra tiegħu il għaliex propjament għalhekk miet biex jaqlalna dik il-maħfra minant il-missier ħanin tas-sema. Għandna l-maħfra u wkoll aħna ipperfezzjonat fejn qabel ma kienx hemm perfezzjoni infatti jgħidilna illi f'dawk is-sakrifiċċji kien hemm kull sena il-tifkira mill-ġdid tad-dnubiet għax ma jistax ikun li d-demm tal-bdabet u l-oġġiela jneħħet dnubiet. Ġifieri ma kien hemm xejn perfezzjoni, kien hemm biss ħjiel ideat tal-ħwejjeġ tajba li Alla kellu iwettaq permezz ta' Ibnu Ġesu. Allura, issa li lħaqna prattikament il-quċċata tal-ittra. Il-ġimgħa l-oħra ħanejdu kienet l-ogħla ponta ta' din l-ittra. U minn fuq bħal meta tkun fuq muntanja għolja tista' timraħ, tista' tara il-panorama kollha madwarek. Alla tellana fl-ogħla privileġġ fellaqana bħala wliedu maħfurin. Għandna l-aċċettazzjoni qudiem Alla. Mhux minn nfusna, imma bil-ħila, bil-medjazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura min issa l-awtur se jibda jgħidilna x'inhuma l-privileġġi tagħna, x'inhuma l-obbligi tagħna. Importanti l-bqija tal-ittra issa se jafas ħafna fuq il-bżonn li aħna nafdaw il-Alla. Li aħna naqbdu mal-weda tiegħu, ma nivvaċċillawx, ma nqogħdux imperpru, ma nkunux bħal pinnur fuq il-bejt, illi jdur ma kurrieħ, ma nkunu sodi, nkunu nafu fi xaħna. Illi l-Alla nonorawh għal fedeltà tiegħu jekk hu tagħna weda, dik il-weda ma tistax tfalli. Ma tistax tfalli. Għax ħarġet minn fuq Alla, hija weda stabbli. U allura ħajibda b'mod pastoralment sabiħ ħafna, ikolli ngħid. L-awtur jimpurta ħafna minn dawn il-qarrejja. Infatti kitbilhom meta sar jaf illi huma kienu qegħdin iperpru. Kienu qegħdin bdew jiddubitaw, kienu qegħdin anke jitħajru jerġgħu jmorru lura fil-Ġudajiżmu, fir-reliġjon tal-Lut, vera? U allura hawnhekk għandna awtur illi
qalbu hija motivata biex jgħin il dawn in-nies li kienu qegħdin forsi jiddajfu. Aħna wkoll nistgħu ngħaddu minn dik l-esperjenza. Niltaqgħu ma' ċerta tentazzjonijiet, nerġgħu nitħajru morru lura minn ġejna. U allura din litra hija ta' bilħaq rilevanti għalina llum. Għandna privileġġi u għandna dmirijiet jew obbligi. L-awtur jinsiġhom flimkien b'mod sabiħ ħafna. Ma jidinni xara, ħantikom lista ta' 6 privileġġi. U issa li tajtkom din lista ħanaqilbu għas 6 dmirijiet. Ma jagħmilx hekk. Għax kultant, anzi ħafna drabi, illi ikollok obbligu mod lilek minn Alla huwa privileġġ. Jekk ngħidilkom illi sservi lil Alla b'qalb safja huwa obbligu jew privileġġ. Titħawwa vera. Illi sservi lil Alla nistgħu noddu bħala l-ogħla privileġġ. Però huwa wkoll obbligu. Huwa wkoll ir-responsabilità tagħna. U allura għalhekk qed ngħidilkom li huma minsuġin minn dal-qari ċkejken li qrajna ikanġu flimkien. Għandek il-ħjut ta' privileġġi u obbligi minsuġin flimkien. Għaliex il-fidi tagħna bil-fors twassal għall-prattika. Jekk aħna qegħdin jiena qed nistrieħ, jiena qed niddependi fuq il-sakrifiċċju storiku li seħħ fuq il-Kalvarju, dik hija l-fidi tiegħi. Hemm tinġabar il-fidi tiegħi. Bħalma qal l-Apostlu Pawl jiena ma jkun qatt li niftaħar lif bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija msalba lija u jien għad-dinja. Hemm hija il-fidi fondamentali tagħna. Hemm huwa l-pedament tagħna għaż-żmien u l-eternità. Jekk ta' bilħaq jiena nafda fi Kristu b'dan il-mod, allura issa il-ħajja tiegħi mhijiex se tkun bħalma kienet qabel. Dik il-ħarsa tal-fidi tiegħi se titrasforma il-mod kif inġib ruħi, il-mod kif naħseb, il-mod kif nitkellem. Il-fidi, il-grazzja tal-Alla mhux biss tiġġustifikana. Mhux biss taqlana l-maħfra, imma wkoll tħarriġna biex ngħixu ħajja denja, sabiħa għal Alla, aċċettabbli għalih. Il-privileġġi li jsemmilna l-awtur huma kollha maqluwejn għalina minħabba s-salib. Vers 20 jgħidilna li Ġesu bit-triq ġdida u ħajja inawgurata għalina mill-purtiera Voldiri Laħmu. Meta Ġesu miet fuq is-salib għalna aċċess fil-preżenza tal-Alla. Qabel ma stajniex navviċinaw, ma stajniex nersqu minħabba l-ħtija, minħabba l-ħmieġ morali tagħna, minħabba d-dnub, issa nistgħu nersqu liberament u bil-konfidenza. Tajjeb? Xi privileġġi huma dawn? Kif qed ngħidilkom illi navviċinaw lejn Alla. Alla m'għandux għalfejn jibqa' imbiet astratt bħalli kieku huwa idea universali. Le, Ġesu għalana l-privileġġ illi lil Alla narfuh bħala missierna, Abba, missier. Għandna l-konfidenza jgħidilna biex nitlu fil-qaddisin. Konna minna il-PowerPoint u fehmtkom eżattament il-tabernaklu fiex kien jikkonsisti. Il-kamra ta' ġewwanet hija il-qaddisin tal-qaddisin, is-Sanctus Sanctorum, vera? Fejn hemmhekk il-qassis il-kbir biss kien jidħol darba fis-sena, bid-dem tal-bnabat. Issa l-awtur araw x'meravilja din, qed jgħidilna illi l-koll il-fidili kollha ċkejknin u kbar, tajjeb, nistgħu nitlu bil-konfidenza fil-qaddis, nistgħu nagħmlu dik l-azzjon għandna dak il-privileġġ bħal qassis il-kbir illi nitlu fil-preżenza tagħna. U avvanz trement il-qudiem. Ġesu għalalna aċċess quddiem Alla. Għalalna aċċess mhux biex nabbużaw mir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Illi bħalli kieku issa le, Alla huwa Alla infinit fil-qdusija. Alla infinit fl-imħabba, fil-ġustizzja tiegħu. Però Alla sa jarafna bħala wliedu. U jrid illi ħaddanna miegħu, jrid illi nesperjenzjaw l-ogħla livelli tal-imħabba tiegħu. Iridna
prattikament ingawdu xirka miegħu. Alla għalhekk ħalaq il-bniedem sabiex aħna nkunu mxerkin miegħu. Dik ix-xirka inqatat minħabba d-dnub ta' Adam li aħna writna wkoll issa Ġesu irrestawrana. Irrikonċiljana, ħabbibna lura Alla. U allura dan il-privileġġ jeħtieġ li aħna narfuh u naġixxu fuqu. Huwa wkoll privileġġ illi għandna metodu u modija ġdida lejn Alla. Metodu u modija ġdida lejn Alla, mhux modija li tiskadi. Fil-Testament il-qadim kien hemm il-fatt l-obbligu li n-nies iġibu l-annimali tagħhom il-ħrief u mbagħad jgħadduhom il-qassisin u qassisin joqtluhom. Dik skadiet. Issa għandna modija ġdida jgħidilna bit-triq ġdida u ħajja li Ġesu inawgura għalina mill-portiera. Voldiri laħmu. Qiegħed jagħti sens simboliku. Il-portiera li kien fit-tempju dik li Alla ċarrat minn fuq s'isfel, meta appena miet Ġesu biex jurina li għandna tħul għal qudiemu, dik il-portiera l-awtur qed qiegħed joħodha bħala simbolu tal-ġisem ta' Kristu. Meta Ġesu miet fuq is-salib fetħilna triq għal Alla. Tafu kif anke Ġwanni jirrakkonta li peress li ħajbda s-sibt u rridu li l-mislubin Ġesu u ż-żewġ ħallelin mislubin ma' ġenbu rridu li iniżluhom malajr illa għaliex is-sibt kien ħajbda u fis-sibt ma setgħux jaħdmu. U allura meta raw illi Ġesu kien ġamiet biex jagħmluha doppjament ċerta illi verament miet. Tajb wieħed mis-soldati qabad il-lanza u deffisa fil-kustat tiegħu. Ġwanni jgħidilna u kien preżenti hemmhekk jgħidilna illi imbagħad ħareġlu demm u ilma. Konferma oħra li ta' bilħaq Ġesu kien diġà mejjed. Ma hemmhekk għandna bħalma l-lanza nifdet il-qalb ta' Kristu. U bħalma Alla ċarrat il-portiera qed jgħidilna illi aktar minn hekk Alla ma jistax jagħmel. Meta Ġesu nifdulu l-kustat bil-lanza, prattikament rajna l-estremità tal-imħabba tal-Alla lejna. Alla fetaħ qalbu u għalli naraw il-qalb maqsuma tiegħi. Ġieli smajtu xi storja ta' xi missier illi kellu jkollu xi tifel imqareb u jinkwetaħ iżjed u dal-missier ma jaqtax qalbu minnu, u forsi jiltaqa' miegħek u jgħidlek ibni qasam li qalbi bl-inkwiet. Iva. Min iħobb ikollu jbagħti. Min iħobb ibagħti. U hawnhekk naraw allura l-esibizzjoni, il-prova, it-turija ta' kemm ħabna Alla qasam qalbu għalina. Qalbu maqsuma. Minħabba midinbin, supervi, gburin, ingrati, bħalna. U privileġġ kbir li Ġesu tagħna din it-triq ġdida u ħajja. Għaliex ħajja? Għaliex hu innifsu. Hu innifsu. Meta kien għadu fiċ-ċenaklu li dixbieqilhom jien huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. U il-persuna ħajja tiegħu. U t-triq li twassal għand il-missier. L-awtur jgħidilna wkoll privileġġ ieħor dan illi aħna għandna qlubna imraxxin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem maħsub bil-mapur. Jikteb tikka tqil għaliex ħsiebu biex il-lingwaġġ tiegħu huwa mit-Testament il-Qadim. Juża ħafna idejat mit-Testament il-Qadim, japplikhom għalina aktar pereżempju aktar tard ħajajdilna li aħna għandna artal. X'inhu dan l-artal? ċertament mhux xi wieħed tal-ġebel jew tal-metall kif kellhom dari, l-artal huwa l-Kalvarju. Tifhem? Jew meta jgħidilna illi ġisem huwa maħsul bil-mapur, ċertament mhux ilma li joħroġ mill-vit. Jridu noqogħdu attenti kif nifhmu l-lingwaġġ tiegħu. Tajjeb? X'inhu għada l-privileġġ li għandna qlubna imraxxin minn kuxjenza ħażina. Qabel kellna l-ħtija tad-dnub vera, konna nafu li ma nissewwa Alla,
mitġildin miegħu. Missa ġustifikati. Issa Alla iddikjarana liberi minn kull ħtija, liberi minn kull kundanna. Pawlu jagħmilha ċara fir-Rumani 8 vers 1 għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. Ebda kundanna. Dak li qed jgħid. Qabel konna maħmuġin, issa aħna ġustifikati, għandna l-maħfra. Imma wkoll u l-ġisem maħsul bil-mapur, għamak qed jirreferi għal barka tas-santifikazzjoni. Alla għaddisna liħ innifsu, iridna liħ innifsu. Di għall-ogħla barka. Meta Alla jixħet għajnejh fuqek u idaħlek fil-relazzjoni miegħu il-mixja tal-qdusija illi għalija aħna imsejħin. Il-assessin fil-tabernaklu qabel ma jibdew il-ministeru tagħhom l-ewwel ħaġa kienu jmorru mal-lembija u hemmhekk jinħassru. Hekk ukoll. Alla ħasilna sabiex inkun nistgħu naqdu il-ministeru tagħna matul il-bqija ta' ħajjitna. Hemm ukoll obbligi. Ma rridx noħodha din bħala xi tweyyaq illi għandi tad-dmir jew għandi dan tad-dover x'nagħmel. Le, aħna maħniex bħal dak il-liben il-kbir fl-istorja li rrakkonta Ġesu meta ħuħ iż-żgħir talab nofs il-wirt ta' mingħand missier u maru berbqu man-nisa żienja u fart imbeda mbaċċu għal-aks ħanarġa lura għand missier qed ninqered bil-ġuħ u l-avranti ta' missieri qegħdin jiġbaw bil-bliken. U ta' qam u raġa marat missieru laqgħu. U għamillu festin u taħt ċurkett u libsu s-sandli u dana. Ħuħer xinġi lura mill-għalqa. Għallu li qatt ma tajtni kidi biex niċċelebra ma' ħbiebi. Ma rridux nadottaw dik it-tip ta' atteġġjament ma' Alla. Bħalli kieku u f'xi dwejja ħajkolli naqdi issa tal-li ħafir l-dnubiet. L-obbligi f'ċertu sensu ma' wkoll privileġġi. Għalhekk importanti dalli għattilkom illi kif jesprimi ruħu l-awtur jinseċ il-privileġġju u l-obbligi flimkien. Flimkien. L-obbligi huma imsejsin fuq il-ħniena tal-Alla. Għalhekk jekk jiena issa obbligat illi nobdih l-Alla li nkun leali lejh, tajjeb, dana għax nara fil-ħniena tiegħu. Nara fil-ħniena tiegħu lejja. Naraf ukoll li tagħna saċerdot li qed jirrappreżentana qudiemu u allura mhux skont il-prestazzjoni tiegħi se jilqani Alla, mhux skont il-performance tiegħi. Imma appuntu minħabba li fuq l-eminet tiegħu hemm dak li qed jinterċidi għalina. Dak illi miet, reġa' qam, kien maħud fl-ola smewwiet u qiegħed fuq l-eminet Alla li qiegħed ukoll jinterċidi għalina. U allura ħaġa Alla fl-obbligi tagħna irid jassigurana illi hu fidil jaf id-djufija tagħna, Alla irid jimmotivana, irid ħanidu hekk jgħaddina l-qudiem, però jgħidilna illi f'din ir-relazzjoni tagħna miegħu mhux se jkser u mhux se jkser il-patt. Mhux se jkser il-patt. F'kapitlu 8 ta' din litra jikkwota il-patt kif kien mħabbar oriġinarjament minn Ġeremija, fejn jgħid li jiena min issa nitlaqhom. Mhux skont il-patt li għamilt ma' missierietom. Din hija r-rabta li se nagħmel magħhom mad-dar iżżer wara dawk il-jiem jgħid il-mulej. Qiegħed li ġiet tiegħi f'moħħhom. F'qalbhom niktibhom ma għalmux wieħed l-ajru kull bniedem il-ħobb billi jgħidu ara fil-mulej għax huma l-koll jarfuni miż-żgħar sal-kbir inkun ħanin magħhom u mal-ħażen tagħhom u fid-dnubietom u fiħtijietom ma niftakarx aktar. Ġifieri dik il-wieda hija stabbli. Alla ħafrinna il-lotjiet tiegħu jgħidilna fir-Rumani 11, lotjiet tal-Alla ma jittieħdux lura. Ma jittieħdux lura. La darba Alla ħafrinna tab irridu narfu issa bħal dik il-mara mid-dimba li marret sabet il-Ġesu qiegħed jiċċena ma' Xmun il-Fariżew.
Tajjeb, u kellha bdiet tibki u taħsillu rijlejh bil-dmuħ tagħha u tixxuttalu bil-xar tagħha, il-Fariżew tkaħża. Kien profeta kien jara fil-li dil-mara hija midimba. Ġesu qal ħanilek storja x'mu. U l-istorja kienet tikkonsisti fil-fatt li min inħafirlu ħafna, iħobb ħafna. Min ħafirlu ħafna, iħobb ħafna. U mhux ħanqogħdu nkejlu, mhux ħanqogħdu kawtieli, imma se nagħtu lil nfusna lil Alla. Pawlu fir-Rumani 12 l-istess ħaġa jgħid, li nagħtu l-ġisimna nippreżentaw il-ġisimna bħala sakrifiċċju ħaj lil Alla. Għaliex? Minħabba l-modrijiet illi hu wera magħna. Alla li seta' ikkondannana difatti bad salvataġġ għalina biex jirbaħna lih innifsu. U allura rridu nieqfu fermi Alla huwa fidil magħna. Alla huwa fidil magħna. Aħna se nkunu fidili lejh. Naraw li mhux kull Kristjan juri l-istess maturità ta' fidi. Però ejjew nieqfu fuq kollox fuq il-fedeltà tagħna. Alla li sejħilna l-ewwel Korintin kapitlu 1 vers 1 jgħidilna, Alla wkoll se jikkonfermakom sat-tmiem. Se jikkonfermakom sal-aħħar nett. Bla tixlija f'jum Sidna Ġesu Kristu. Fidilu Alla jgħidilna. Li minnu kontum sejħin fix-xirka ma' ibnu Ġesu Kristu Sidna. U li sejħilna u wkoll kapaċi li jżommna sat-tmiem. L-istess ħaġa jgħid fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. M'hemmx li Alla taslim innifsu għaddiskom totalment u jalla l-Ispiritu r-Ruħu l-ġisem tagħkom jinżammu kompluti bl-ħtija fil-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Fidil dak li sejħilkom. Jerġa' jgħidilna fejn għandna nsibu l-istabbiltà tagħna. Fuq il-performance tagħna le. Fuq il-fedeltà tagħna. Alla illi iżomm kelmtu. Fidilu dak li sejħilkom li ta' bilħaq se jagħmel dax. Se jagħmel illi jippreżentan qudiemu mingħajr ebda akkuża jew tixlija. U allura la darba Alla huwa fidil ma taħsbux bħali hawnhekk, la darba huwa fidil, aħna wkoll għandna bżonn nkunu fidili lejh. Illi rridu nsaħħu din ir-rabta ta' bejnietna, nkunu lejali lejh. Hekk jgħidilna l-awtur. Versi 20, ħanżommu sħiħ l-istqarrija tat-tama tagħna bla ma nivvaċċillaw, bla ma noqogħdu imperbru, bla ma noqogħdu niddubitaw. Bla ma qogħdu ntellaw inniżlu. Sib postok. Jekk inti dixxiplu ta' Ġesu, isma' leħnu. Tħallix is-sirena tad-dinja jimpressjonawk. M'hemmx maċfa dal-lok għal dubju, għal eżitazzjoni, għal indeċiżjoni. Qegħdin inħarsu lejn fatt storiku. Alla bat Salvatur. L-uniku Salvatur illi ta' ħajtu għalina. Pawlu jgħid illi ħabni u tallu nnifsu għalija. U allura la darbu għajek. Vera? L-imħabba tiddomanda l-imħabba. L-imħabba tqanqa l-imħabba fina. Aħna nħobbuh għaxu ħabna l-ewwel jgħidilna ġwan, mhux vera. Jeħtieġ ukoll li meta nżommu sħiħ l-istqarrija tat-tama tagħna, ġifieri jekk jinqara d-diskors u meta jkun l-opportunità li nagħtu xhieda, toqgħodx tiddejjaq tgħid. It-tama tiegħi għall-ġenna hija waħda, Ġesu Kristu. Li miet u kien rixxuxtat mill-mewt. Dik hija l-unika tama tiegħi għall-ġenna. Ġesu jgħid għal kull min jistħi minni u minn kliemi f'dil ġenerazzjoni adultera u midimba bil-bniedem ukoll se jistħi minnu meta jiġi fil-glorja ta' missieru mal-anġli qaddisa. X'joħroġ minn fomna jindika tajjeb x'hemm f'qalbna. Jekk inti tant tiddejjaq, huwa skandlu għal din-dinja, huwa skandlu għal pajjiżna, huwa skandlu f'kull pajjiż illi tajt illi l-uniku triq ta' salvazzjoni huwa Ġesu Kristu. Hija oxxenità għad-dinja. Ma dak huwa l-uniku metodu effettiv illi ta' bilħaq jaħdem. L-erf tad-dinja huwa bluwa quddiem Alla. Alla jogħġbu isalva
l-imsejħin tiegħu bil-bluwa tal-predikazzjoni. Alla għamel ix-xogħol huwa lest huwa komplut, issa b'din il-tabbira tal-bxara tajba, Alla issa jagħalih nies illi biex jagħtihom il-glorja eterna tiegħu. Għandna wkoll obbligu reċiproku. Niftakru meta Ġesu miet fuq is-salib ma mitx għalija biss. Huwa tajjeb li ngħid bħal Pawlu Kristu ħabbni u tali nnifsu għalija. Però mhux hemmhekk tieqa fl-istorja. Inkun vera qed nara dejjaq wisq. Kristu miet għall poplu tiegħu. Is-Samaritani sejħulu issa nafu li dan huwa verament is-Salvatur tad-dinja. Kull min jixtieq, kull min irid, jista' jersaq lejn Ġesu. M'hemm xejn iżommuh li f'dnubu biss. Li f'dnubu biss. Ġon jgħidilna li bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl, għax l-għamel tagħhom kienu żiena. L-uniku ħaġa. Ġesu miet għal midinbin. Kelma tamil aħħal kollox, Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin. Mex fejn, tista' tkun l-ar midneb, tista' tkun l-iktar persuna reliġjuża, però li taf qalbek illi ma nixxilekx iżomm il-liġi tal-alla 100%. U allura għandna dan l-obbligu reċiproku. Jien obbligat lejk u int obbligat lejn huk, lejn oħtok. Alla ma jridniex li ngħixu f'bozza separati. Imma li ngħixu f'komunità flimkien ħalli nikkonsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-opri tajba. Alla jinqeda bina biex nitqannu, biex aħna ngħaddu l-qudiem, biex ninkoraġġixxu l-xulxin. Vers 15, vers 25, skużawni. Ma nabbondrawx il-ġmieħ tagħna flimkien bħal jaddraw ta' xogħol iżda ninkoraġġixxu l-xulxin. Għandna bżonn il-kuraġġ ġvera. Għaliex kull fejn tmur fid-dinja it-tixjib ta' Ġesu ma f'minoranza. Minoranza. Hawnhekk għaddejjin pellegrinaġġ. U allura għandna bżonn is-sostenn u l-għajnuna u l-inkoraġġiment kollu li nistgħu nirċievu minn xulxin. U Alla jaf illi aħna bħala bnedmin kapaċi nirċievu dan l-istimolu illi niċċitaw il-xulxin. Illi nixprunaw il-xulxin, jekk għandek żiemel qiegħed għaddej kajman wisq, tajjeb u int maġġel, tnikkżu f'tikka. U waħda mill-iskopi għalfejn li ltaqgħu flimkien bija biex innikkżu l-xulxin. Mhux biex iweġġaw, imma biex nitqanqlu. Għandna bżonn. Għandna ħabta kultant noħduha faċli wisq. Rridu nispiraw il-xulxin. Pawlu meta kellu l-pjan li jmur Ruma, kienet dejjem ix-xewqa tiegħu li jmur Ruma. U allura kiteb littra lir-Rumani biex jippreparahom għal żjara tiegħu. Fil-bidu tal-littra jgħidulhom jiena mxenna biex narakom, sabiex naqsam xi don spiritwali magħkom ħalli tkunu ssudati, voldiri, ħalli nkunu inkoraġġiti reċiprokament. L-Apostolu Pawlu qed jikteb hawnhekk. Mhux ħadd li għadu tarbija fil-fidi. Qal nixtieq niġi biex intom tinkoraġġixxu lili u jien inkoraġġixxi lilkom. Intom tgħallmu lili, jien nagħllem lilkom. Inkoraġġiti reċiprokament sakemm indun fostkom permezz tal-fidi ta' xulxin. Kemm tagħkom kif ukoll tiegħi. Hija esperjenza reali ħafna. Biħtlula ltqajt ma' tnejn minnkom fuq dik il-mejdan barra u għamilna sija nitkellmu. Xirka fil-vesens tal-kelma. Mhux fuq il-futbol u mhux fuq affarijiet bla sens, ma tkellimna fuq l-esperjenza tagħna bħala Kristjani. Kull ma konna tliet min nies. Imma mort li d-dar mibni, msaħħaħ, tremendament. Hija realtà. Alla jridna li nirrelataw flimkien, ninġamgħu flimkien regolarment ikun jimpurtana minn xulxin, meta inti tibda tibbija tifisser illi ngħaddi minn ħadd ieħor. Iżżomm ruħek distakkat ifisser li m'intix qed tifhem id-dinamika tal-ġisem ta' Kristu. Ġesu għandu poplu wieħed. Din hija d-dinamika tal-Knisja lokali. Il-fatt li aħna hawnhekk għandna
Dan u qegħdin insiru nafu l-xulxin aktar u aktar u allura kapaċi aktar ngħinu lil xulxin. L-awtur ridna li l-imħabba u l-opri tajba ikunu manifestati fostna. L-imħabba u l-opri tajba. Illi dawn imorru flimkien. Ma sax tħobb fl-astrat. Bekk inti ħatamel faċenda, ħatamel qaddi għal dak li jkun, qed turi li qed tħobb l-imħabba u l-opri tajba, l-emejjel tajba li nagħmlu xulxin, jispjegaw il-xulxin mhux vera. U dan ma nistgħux nagħmluhom jekk aħna ngħixu f'torri ta' lavorju indipendenti minn xulxin. Jekk hemm xi ħaġa ovvja fit-testament ġdid kollu hija li l-fidili jgħixu flimkien. Jgħixu flimkien. U jgħixu flimkien biex ta' bilħaq nimmanifestaw l-imħabba li Kristu wera magħna. L-ewwel Ġwanni 3 vers 16 jgħidilna b'dan aħna għarafna l-imħabba. Għax hu Ġesu ġifieri ċeda ħajtu għalina. Kif sirt naf x'in l-imħabba? Inħares l-salib u nifhem ħafna x'in l-imħabba. Waqqas fl-eternità ma jirnexxina nifhmu l-għol u l-font il-wisaw tul ta' dik l-imħabba. Ja mħabba li tisboq kull den. U ċeda ħajtu għalina. Skużawni. U aħna jmissna nċedu ħajjitna għall-aħwa. Araw il-reazzjoni allura l-konsegwenza, il-riżultat. La darbu ċeda ħajtu għalina, aħna wkoll għandna nċedu ħajjitna għall-aħwa. Prattikament din ma nix qegħdin immutu wieħed flok ieħor. Però li naqdu lil xulxin b'dawk il-faċendi żgħar kif konna bżonn iva. Infatti Ġwanni jkompli jgħid kull min għandu l-ġid tad-dinja u jara l-ħof fil-bżonn. U frattant jala qalbu għalih kif tista' tagħmar l-imħabba tal-Alla fih. Allura tfal ċkejknin. Ħa ma ħobbux bil-kelma jew bl-ilsien biss, iżda bl-emilu fil-verità. Importanti għal dan l-awtur li spjegalna il-magnifiċenza tas-salvazzjoni tagħna. Li issa din nibdew nruha b'mod prattiku ma' xulxin. Bla ma nabbandunaw il-ġmieħ tagħna flimkien bħal mija drawwa ta' xi ħud jgħidilna. Għandi anke dak iż-żmien kemm xi ħud il-ħasbu illi jiena nista' m'ammux il-Knisja, ma jimpurtax b'daqshekk. Għabek qed iċanfaru. Tabbandunawx il-laqat tagħkom flimkien mill-bidunet mill-Knisja wara Pentekoste, Luqa jagħmilna ċara d-dixxipli kif kienu jġibu ruhom komplew iżommu sħiħ fit-tagħlim u fix-xirka tal-apostli fil-ksir tal-ħobs u fit-talb. Għandek l-erba' elementi ta' Knisja healthy, Knisja b'saħħitha. Ikomplu jitgħallmu, ikomplu fix-xirka tal-apostli, fil-ksir il-ħobs u ċoj meta nagħmlu l-ikla tal-mulej qegħdin kull darba qalbna qegħdin niċċentrawha fih. Għax faċilment niżvijaw. Meta qegħdin nipparteċipaw minn dik l-ordinanza qalbna qed terġa' tmur lura fil-fokus tagħha. U wkoll fit-talb. Dan huwa aktar importanti għalina llum il-ġurnata meta nafu li d-dinja invadiet id-dar tagħna. Bl-internet ġifieri u kapaċi nsibu kollox ir-risorsi kollha. U allura faċilment naħsbu li m'għandniex bżonn il-Knisja. X'importanza fiha li noqogħdu niltaqgħu hawnhekk darbtejn tlieta fil-ġimgħa. Hija tentazzjoni sottili ħafna. Il-ħafna jaqgħu għalija, ikolli ngħid, ħafna jaqgħu għalija. Alla ma jridix din. Alla jrid dak l-inkontru dirett mal-aħwa. Illi jiena bħal ma ħadid isenni l-ħadid. Il-ħadid isenni l-ħadid. Ekku ukoll wieħed li xpruna u jisen lill-ieħor. Għaliex għax aħna membri fl-istess familja werrieta fl-imkien tal-istess saltna eterna. Min allura jitraskura x-xirka kun qed juri djufija u immaturità fil-mixja tiegħu. Xejn iżjed. Tinaraf intix qed tirrigressa, intix qed tibred fil-fidi, tibda taqta bil-Knisja. Flokka tendenza regolarissima li allura hemmhekk tibda turi li ma dikx it-temperat kif kont qabel. Għandna inċentiv qawwi għalfejn għandna niltaqgħu flimkien. Ovvjament biex nagħtu qima lill-Alla flimkien, biex nitgħallmu flimkien. Però hawn qed jiena aktar u aktar meta tarawh joqrob dak il-jum.
X'jumu? Il-jum tar-ritorn ta' Kristu. Jekk ta' bilħaq nemnu li Ġesu ġej dal-waqt, u ma ħanax noqogħdu nittilfu f'ħafna spekulazzjonijiet u sebaħ u talam, ma importanix. Imma nafu li Ġesu ġej dal-waqt. U allura aktar u aktar rridu ninstabu fil-post xieraq mal-aħwa, mhux vera. Pawlu fir-Rumani jgħidilna dan għamluh billi tafu żmien preżenti li diġà waslet is-sija għalikom li tkunu mqajmim l-irqad għandna ħabta nordu spiritwalment. Nordu, nibdew nieħdu kollox faċli. It-talb personali fil-privat jonqos. Il-qar tal-iskrittura nwarbuh. Ħabta nordu. Però Pawlu jgħidilna x'issa s-salvazzjoni hija eqreb lejna minn mindu sirna nemnu fil-bidu. Il-lejl avvanza u l-jum qorob għal darb'oħra l-istess raġuni. Għalfejn għandi jiena inkun fuq l-allert, għalfejn għandi nisar, għalfejn għandi niġri l-ġira tal-fidi li hemm qudiemi, għax il-jum qorob. Il-jum qorob. Ħanarmu mela l-opri tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ħanimxu diċentament. Ma allura il-raġuni għala jiena għandi nġib ruħi denjament bħala wild talla, għaliex Ġesu bħalma wiegħed rieġa ġej biex jiġbor għandu l-għarusa tiegħu. F'dan il-pass li qrajna tal-għodu ninnotaw l-enfasi fuq it-tlet virtujiet importanti tant ripetuti fil-Bibja. Il-fidi, it-tama, l-imħabba. Il-fidi, vers 22 jgħidilna ħanersu b'qalb sinċira bl-assigurazzjoni sieħa tal-fidi. Irrid nitgħallem nistrieħ fuq Sidna Ġesu Kristu. Imma wkoll it-tama, Alla ma tagħniex kollox li għandu jagħtina. Tajjeb, u allura għadna suġġetti għal Marta, għadna suġġetti forsi għal faqar, għadna suġġetti forsi ma nix intelligenti daqs kemm nixtiequ li nkunu intelligenti. Però Alla għad jagħtina il-milja tal-barka tiegħu. It-tama. U l-imħabba. Dan it-trionvirat allura fidi tama u mħabba iwaslu għal vittorja finali. Trid tkun dixxiplu ta' vera, trid tkun Kristjan illi tal-impatt fuq il-familjar tiegħek, fuq il-nies li jafuk, fidi, tama u mħabba iċċentrati kollha f'Sidna Ġesu Kristu. Mela ħudi, qegħdin narfu l-privileġġi tagħna, qegħdin narfuhom il-privileġġi issa li għandna dħul quddiem Alla bil-maħfra d-nubiet, ninsabu impenjati fid-dmirijietna. Fejn qed tfalli? Aħseb ftit, fejn qed tfalli minn dan li tkellimna fuq dal-għodu? U kif tista' tissoda? Mhux biex biss tissoda int personalment, imma biex ukoll tkun kapaċi isseddaq u tinkoraġġixxi l-ħadd ieħor. Aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U allura ejjew nuru fiċ-ċar il-rebħa u l-vittorja hija tagħna. Amen.